Bħallum 80 sena il-15 ta' April tal-1942 Malta fl-eqqel tat-tieni gwerra dinjija ingħatat il-George Cross mir-Re George VI tar-Renju Unit. Dan il-premju ingħata bħala turija ta' apprezzament lejn il-poplu Malti u Għawġi li minkejja li sofra u li tilef diversi minħutu xorta baqa' kuraġġuż. Dan hekk kif f'Malta f'nofs il-Baħar Mediterran niżlet xita ta' bombi mill-qawwiet Taljani u Ġermaniżi minħabba l-operazzjoni fl-Afrika ta' fuq mill-qawwiet tal-Assi. April tal-1942 kien wieħed qalil immens, hekk kif matulu iġġarfu diversi djar u binjiet speċjalment fin-naħa tal-port. Diversi nies spiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom u oħrajn anke tilfu ħajjithom. Il-George Cross jinsab fuq il-bandiera nazzjonali Maltija wara li tpoġġa fl-1943. Intant f'messaġġ għal din l-okkażjoni, ir-Reġina Elisabetta II batet messaġġ lill President ta' Malta George Vella fejn awgurat lill-poplu Malti fejn anke qalet li tiftakar b'tant għoża. Hija qalet kif il-qlubija, l-erojiżmu, id-devozzjoni tal-poplu Malti b'huma se jintesgħu qatt.